Illum nistgħu ngħidu illi l-iskema stabbiltà ma ħadmitx. Ex-qal Mallet News Pola Bela, il-President tal-Kamra tal-Intrapriżi Żaru Medji, propju fil-jum li fih ippreżentaw il-pre-budget document fejn il-Chamber of SMEs qalet li meta l-Gvern introduċa l-iskema stabbiltà ma konsultax mal-unions. Daħna stabilità ma qbilniex magħha. Ma kinux ikkomunikaw magħna, l-istabilità saret mal-supermarkets il-kbar li għana konna ġuzzjonajna xaħna ħassajna li huma dawn kienu membri tagħna u kellna nkunu fuq il-mejda mal-Gvern niddiskutu l-affarijiet saret aħna ma oġġezzjonajniex li ssir imma naħseb jiena illum nistgħu ngħidu l-istabilità ma ħadmitx u kienet hemm biss for dik għall-news value u għal-perċezzjoni. L-iskema stabbiltà ġiet introdotta f'Jannar li għadda mill-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri b'ħafna pompi biex suppost il-prezzijiet tal-ikel bażiku ma jolewx. Madankollu kif qal Pola Bela din kienet skema li ma ħadmitx. Meta tinżel l-istabilità għalina ma ħadmitx. Issa dik hija l-konklużjoni tagħna u hekk u allura stabilità hija fejn ngħidu aħna li l-Gvern ma jintervenix. Fejn interveni l-Gvern normalment dejjem iġiba tiġi ħażina. Fost oħrajn din l-iskema ma kienx tinkludi frott u ħaxix frisk, bajt, ġobhom, perżut u lanqas laħam. Iċ-Chamber of SMEs mhux l-unika ħaqda illi tkellmet dwar l-iskema stabbiltà. Hekk fil-Kamra tal-Kummerċ aktar kmieni din is-sena għamlet analiżi dwar l-impatt tal-iskema. Analiżi illi uriet li l-effett tal-iskema kien insinifikanti meta tikkunsidra l-inflazzjoni qed tolli rasa kuljum.